Il-membri tal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista li skont l-istatut ikunu eletti mill-Konferenza Ġenerali kienu konfermati wara li ħadd mill-4 uffiċjali ma kien ikkontestat. In-nomini għal dawn il-karigi li għandhom terminu ta' 2 sentejn fetħu għalqu fl-aħħar jiem. Daniel Mikallef reġa' tefa' nomina għal President tal-Partit Laburista, Louis Gatt għal kariga ta' Viċi President tal-Partit Laburista, William Lewis għal Segretarju Organizzattiv u Mark Vella Bonici għal Segretarju Internazzjonali. La darba ma kienx hemm iktar nomini dawn il-persuni kienu konfermati fil-kariga. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef iddeskriva dan bħala sinjal ta' fiduċja fl-amministrazzjoni li tul l-aħħar snin ħadmet taħt id-direzzjoni tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Dan jieħdu bħala messaġġ pożittiv, messaġġ ta' fiduċja wkoll fil-ħidma li twettqet fl-aħħar 4 snin li waslet għal riżultati, imma fl-istess kien aħna konxja ħafna tal-ħafna xogħol li fadlilna x'nagħmlu, diversi riformi interni fl-operat tal-partit li jridu ikomplu u nħares il-qudiem li nkompli naħdem mal-amministrazzjoni preżenti. In-nomini għal membri tal-amministrazzjoni ma kinux l-uniċi. Sabdiet ukoll it-telli għal kariga ta' deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament. Fil-Ministri Helena Dalli, Chris Fern u Edward Cicluna, Mikallef jara għażla tajba ħafna l-Partit Laburista. Kif ukoll eventwalment mad-deputat mexxej għall-affarijiet tal-Parlament il-ġdid jew ġdida li kif rajna kien hemm 3 nomini ta' nies validissimi li għandhom ħafna x'joffru kemm il-Partit Laburista kif ukoll lill-pajjiż. Il-ħatra ta' deputat mexxej tfisser ukoll iktar tiġdid biex il-Partit Laburista jissokta fi triq ta' suċċess li qabad. Tiġdid li qed isir f'serenità.